Ikolli nistqar li din hija waħda minn dawk is-sessjonijiet tal-qalbi ila li nintaqa' ma' żewġ tieħbieb, naf li huma ħbieb tagħkom ukoll. Għandi żewġ personalitajiet qed inġibhom flimkien biex kemm jista' jkun waslu messaġġ ta' għaqda, ta' mħabba, ta' solidarjetà u ta' kompassjoni għal xulxin. Lilin mill-kulur tal-ġilda tagħna, lilin mir-reliġjon tagħna, mit-twemmin tagħna, mill-femijiet tagħna, nistgħu nkunu differenti imma m'għandna nkunu mifrudin qatt. Is-servizz illi ħnaraw flimkien tieħdux qatta ma ħadd nisbal, imma ħajibda b'mod illi forsi dak li jkun jgħid hawn ġej. Illa li xħallaqakom ma' Lijak Ahmed Atif li huwa l-President tal-Aħmadija Musulmana, kif ukoll ma' Patrik Abbuċċin, Fader Mario Attard. U laqatni artiklu interessanti ħafna ta' Atif u għamilna din il-produzzjoni ħanaraw flimkien. Pajjiżna u anke madwar id-dinja kollha insibu ħafna ħwienet li jsejħu beauty salons. Qatt ma dħalt f'xi salon ta' żbuħija f'ħajti kollha, iżda nifhem li huma ħwienet fejn jipprovdu ħafna servizzi biex persuna tidher eleganti u preżentabbli. Illum nixtieq nieħu lill-qarrejja tiegħi lejn tip ieħor ta' beauty salons jew ċentri ta' żbuħija li wkoll jemmnu fi żbuħija ta' barra ta' persuna. Iżda aktar importanti jipprovdu servizzi għal ġewwieni għal żbuħija ta' ġewwa ta' persuna. Nixtieq niġbed l-attenzjoni tal-qarrejja tiegħi lejn id-djar ta' Alla il-ħanin, il-postijiet tat-talb u l-qima u lejn ir-reliġjon, il-kelma ta' Alla li jaf kollox, fejn prodotti u mezzi oħra ta' żbuħija spiritwali huma disponibbli għal kulħadd, fejn jissemma Alla u jinstabu il-materjali kollha ta' tindif ta' ġewwa u żbuħija spiritwali. L-ewwel u qabel kollox nixtieq nispjega li m'hemm xejn ħażin filli l-bniedem jipprova jkun sabiħ minn barra. Anzi, huwa importanti, għalhekk m'għandix niftihem ħażin. Il-Qaddis Profeta Muhammad, is-slim għalih qal, Alla huwa ġmiel u jħobb iż-żbuħija. Barra minn hekk l-Iżlam bħala reliġjon jenfasizza ħafna fuq l-indafa u żbuħija li l-bnedmin għandhom dejjem iżommuh nadif u diċenti. Skont it-twemmin Iżlamiku, l-kundizzjoni tal-ġisem taffettwa il-moħħ u l-indafa fiżika hija essenzjali għal benesseri spiritwali. Alla jgħid fil-Koran imqaddes biex naħslu ġisimna u nieħdu ħsieb tal-indafa tagħna u jgħid li dan mhuwiex kontra l-bniedem imma għal ġid tagħna stess. Notfa minn barra, imma għandna bżonn nkunu wkoll notfa minn ġewwa. Merħba ħbieb, grazzi, Patri Mario. Atif, grazzi li qiegħed magħna. Kemm kellek kitba sabiħa, Atif? Grazzi ħafna għax meta kont nikteb u qed li mara li qegħdin nikteb xi ħaġa dwar beauty salon. U qalet li għandek biex tkun ċar li qed tikteb għax nies possibbli qed jieħdu kontrik jekk tikteb. Għaltla li sera rasek, naf jed nikteb, meta ktibt, imbagħad għetla li xi ktibt, u anke għarajt darbatejn, dan l-artiklu jogħġobni ħafna, għax kien hemm rabta, u hija dejjem rabta, għax il-barra tal-persuna hija mera ta' ġewwa. Għalhekk jekk il-persuna huwa maħmuġ minn barra, ma jistax ikun nadif minn ġewwa, u viċi versa. Jekk il-persuna ma jieħu ħasieb il-sabuħija ta' barra, allura ġewwa ma jibqax sabi u jekk ma jieħux il-ħasieb ta' ġewwa ta' nifsu is-sabuħija u l-purità tal-qalb u ta' ruħ, allura dak jidher barra wkoll. Għalhekk huwa importanti li jien nemmen li l-Islam huwa reliġjon naturali li dejjem jispjega affarijiet kif il-bniedem jaħseb, jixti u għandu bżonn b'mod naturali.
U dik naħseb il-natura titlob li l-persuna għandha tkun ukoll sabi mill-barra imma l-aktar importanti mill-ġewwa ukoll. Għax il-ġewwa hija direttament jorbot ma' Alla. U Alla huwa sabiħ. Għalhekk huwa importanti li jekk iridu biex inkunu maqdin ma' Alla jkunu ħabib tiegħu, allura jekk hu sabiħ għana wkoll importanti li nippurifikaw lilna irwieħna sabiex nkunu ħabib tiegħu. Ara, biex forsi nifmu daqsxejn ħalli issa ngħaddi għall-patrimarju, jiena ħadda l-artiklu, ovvjament għatif ġab eżempju bil-beauty salon. Sabiħ, kbedin ngħidu li persuni jħossib tiegħu minn nifsu u jista' jkun il-mera anki wkoll ta' dak li għandu fuq ġewwa. Però tista' ma tuħux sib tiegħek nifsek fuq barra billi inti tilbes il-biż diċenti, billi inti tipprovoka lil ħadd ieħor. Wardi li s-simbolu tal-beauty salon hija hemmhekk biex li ngħidina sinifikat. Illa għaliex inti tista' tkun sabiħ kemm trid imma tista' tqarraq ħafna nies ukoll u allura jkollok il-mibeda minn ġewwa. U allura jdu naħdmu ħafna biex dak li aħna fuq barra tajjeb li jidher ikun qiegħed hemm ġew ukoll. Kemm nieħu kost meta nisma' nies li jgħidu lil xulxin int sabiħ minn barra imma sabiħ isbaħ minn ġewwa. U dek ifisser u xbera fader. Ekku Karl, sellim lilek. Nsellim lek sieħbi. Lilkom eżis, lilkom eżis, telespettaturi għax ħarġet bid-dialet lilkem. Ħaġa nixtieq ngħid, grazzi għatif ta' dan l-artiklu, għax fakkartni illi iżbuħija, nkamillenti nisranija, hija Alla li sar bniedem f'Ġesu Kristu sidna. Li fiha ħna naraw xi ġmiel iżbuħija ta' ġewwa u ta' barra. Xi ġmiel il-qalb nadifa, il-qalb li tħobb. Il-qalb li mhix marbuta ma' liġijiet ta' din l-art, imma l-qalb li hija tant libera li tħobb il-kulħadd. Barra minn hekk, Ġesu jgħallimna ħaġa importanti. X'jiswa li bniedem jidher sabiħ minn barra meta tħares li għajnejh tara il-ksur għaliex għax ġewwa ikun imniġġes. Jiġifieri bniedem tiċċekkja hux ġenwin bit-tbissima li jagħtik. Jekk jagħtikx bissima, xi spirtu jkollu. Dik ta' iżjed minn kollox din l-ispirtu. Xi spirtu jkollu. L-enerġija. Fader, għatif, jiena llum il-ġurnata sirt inħoss ċertu frekwenzi fuq ċertu nies. Aħna mimlijin enerġija. Naqblu fuq di li aħna hija enerġija ta' xi ħaġa li hija b'saħħitha ħafna u aħna nemmnu li huwa ta' Alla. Persuna tħoss li għandu ċertu enerġija li hija tajba biżmien għax għaw ħafna nies, inklusi jien u probabbli anka intom għaddejtu minn esperjenzi li intom mortu mqarqa. Illa li għaw nies li huma kapaċi li juruk mod imma jkunu mod ieħor. Però biżmien l-esperjenza tibda tħoss ċertu enerġija minn persuni bħalkom pereżempju, illi tħoss ċertu paċi, tista' titkellem ma' dak li jkun, m'għandekx il-ħsieb illi inti ħataqa' fuq difiża, konna qegħdin nitkellmu l-ewwel aħna fuq difiża. Ħanaqralkom messaġġ. Għax dolodu rajt dal-messaġġ u biex inkwetani, ma isma' x'qal dil-persuna li da tella post fuq Facebook, TikTok, etc. Tafdawx kollox ma' kulħadd għax dak lillum qed tagħmlu Alla tiegħek għada jaf jinbidel fl-akbar għadu tiegħek. Mela allura x'qed ngħidu hawnhekk, daqqa waħda din ngħidu isma' barriera. Inter saqx lejja u jien ma nistaqx lejk, fader. Ħanilek Karl, jiena nipprova nifhem li qed tgħid intu anke dil-persuna jemini. Jiena il-kelma tal-Alla, l-Bibja turini illi Alla u Alla hija verità. Però Alla u Alla u aħna fis-sens nisrani Alla lina mhux Alla wieħed biss, imma missieri benu Spiritu Santu komunità. Trissaqni biex lilek nara l-immaġini tiegħu fik u fik ukoll attiv. Li nibnu komunjoni issa. Jiena llum ta' 52 sena x'hekk sirt nitkellem. L-Ispiritu Santu jgħallimni,
Alla u Alla, ok, Alla mu ħajtradini qatt. Imma mis-sema l-isfel, bħalma jiġri jien u jiġri lilkom u l-kulħadd min ikun online u min ikun offline. Jiġifieri ġieli nkunu sew u ġieli ma nkunu sew. Imma kif qed tgħid int ukoll hemm triq ta' dialogu. Issa, hawn nies li tieħu gost bħalkom u bħal telespettaturi titkellem magħhom għax jiġu għad-dialogu qalb miftuħa. U hemm jiġi biex ta' parsi jagħmel dialogu jagħmellek gwerra. Hemm jiġi biex ta' parsi jiġi għad-dialogu u jiddetta l-affarijiet tiegħu u tagħha. Dik biex dialogu, jiġifieri jien naqbel li ma miegħek Karl meta tajt li ma nistgħux ngħixu bil-raġunament li ħadd ieħor kif kien jgħid Jean Paul Sartre l'autre l'enfer, ħadd ieħor unfern, x'jiġifieri ħadd ieħor unfern. Ħares li ħadd ieħor bħala possibilità li l-mulej jibgħatu f'ħajti biex joħroġ fija l-kapaċità li nħobb, il-kapaċità li nisma', l-kapaċità li nieħu paċenzja, l-kapaċità li nikkonfronta wkoll. Imma hemm mod u hemm mod. Jiġifieri jiena llum ngħid kollox jiddependi x'viżjoni għandi lejn il-ħajja. Jekk għandi l-viżjoni, jiena fil-Vanġelu hemm ħaġa li vera tolqotni s-Saltna Talla. Ġesu qal jiġu mill-Vant mill-Punent għalilhom lill-Lut u l-dawk li kienu jaħsbu li ma jarmirħatu, għallhom għad fis-sema taraw ġejjin minn nies mill-Vant, mill-Punent, mit-Tramuntana u nofsinhar joqogħdu fuq il-mejda ma' Bram għall-ikla ta' dejjem. U intom imkeċċijin il-barra. Għaliex? Għax minnu l-aħħar jiġu l-ewwel, u l-ewwel jiġu l-aħħar kemm għandi il-tafi, kif qed tgħid int. Iwa Karl, jien nemmen li il-bniedem għandu biex jibqa' jagħmel tajjeb ma' ħadd ieħor. Għax Alla jgħid li dawk in-nies li jservu l-umanità jagħmlu ġida l ħadd ieħor, jekk huma verament il-bnedmin ta' Alla huma jgħidu la nuridu minkum ġażaa'an wala xukura. Li aħna ma nittolbu xejn lura minn għandkom. Lanqas anke il-grazzi. Jekk in-bniedem expects minn ħadd ieħor li se jagħti lili lura, hemmhekk jiġu l-problemi. Imma meta ngħinu ġid għall-imħabba ta' Alla biss, allura dak l-affarijiet ma jiġirux. U anke jekk jiġru, imbagħad Alla jiġi f'nofshom u jieħu ħsieb dik il-persuna li kien jagħmel ġid imma n-naħa l-oħra issa sar għadu jew kontrih. Imbagħad Alla huwa bejnhom, għalhekk dawk in-nies ma jistgħux jagħmlu ħasara li dik il-persuna. U anke jekk jagħmlu, Alla jieħu ħsieb li level persuna li kien jagħmel ġid u l-oħrajn għandhom iħallsu għal emilhom. Għalhekk il-ġid għandu jibqa' hemmhekk fi kwalunkwe sitwazzjoni għal kull wieħed u kull waħda li hemm fil-bżonn. Allura għax jien dejjem ngħid li jekk nirċievi xi ħaġa minn ħadd ieħor u nagħtih dan huwa bħala trade, nagħtih u nirċievi. Imma l-ġid, il-ħanina, jew l-imħabba ma titlobx xi ħaġa lura, dik hija bla ebda premju u kundizzjoni. Ir-raġuni li tajjeb li tagħmel dan il-punt il għaliex fid-dinja tal-lum nagħti biex nirċevi. Issa ħallija li aħna mal-min li ta' dak li ta' tirċevi tingħata ħafna aktar lura. Imma xi jfisser? Ifisser illi ħankun qed nistenna lura minn dak l-individwu. Mela il-barka Alla saret flus biss, jekk inti ħatati xi ħaġa, ħatirċevi barka Alla. Dik tiswa daqs kemm jiswew il-flus fil-banek kollha tad-dinja. Tistgħu timmaġinaw li persuna jkun imbierek, persuna jkun ħieles, persuna jkun san, ikun aktar moħħu f'dak li qed jagħmel bħala ġid miegħu innifsu, importanti, mal-familja, mal-eżiż tiegħu, u mbagħad nibdew nifirxu l-ġid ma' nies oħrajn, anke nies li ma nafux. Kif naf li perswas illi hemm ħafna illi jagħmlu. U jiena nħobb pjaċir ħafna biex forsi nikkonkludu fuq da suġġett u nifirxu fuq suġġetti oħrajn. Kemm namira nies
Father u Għatif, li hawn nies li jagħtu ħafna, jgħinu ħafna, però fi skiet, fis-silenzju. Lanqas biss tkun taf bihom u b'kombinazzjoni forsi xi ħadd joħroġ xi ħaġa. U persuna li tgħin ħafna nies, u se nsemmi xi ħadd li nafuħaw Malta, imma li għal ħafna nies huwa monstru, qed nirreferi għal Donald Trump. Donald Trump jgħin ħafna nies u jinkixef għaliex in-nies imorru u jqumu bil-wifqa uninspected u jgħidulu isma' jien bis-saħħa tiegħek jien imxejt il-qudiem, int kont il-persuna li jien kont l-isptar u għejnt lit-tifla tiegħi. Wad li jagħmel ħafna affarijiet bla ma nkunu nafu, issa jekk irid jużhom da jista' jużhom għal kampanja elettorali pereżempju jkun superhero. Imma aħna hawn Malta għandna ħafna nies li jagħmlu l-istess li jgħinu ħafna nies. Niftakar dal diskors hekk samħed tgħidu Karl u Għatif, ċesu għalinna xejn ħattu b'xejn ħattu. Diki, il-gratwità. Jiena nifhem ukoll anke fid-dawl tal-Vanġelu illi Kristu meta fejjaqhom, Ġesu meta fejjaqhom, mhux hekk? Minn 10 meta mill-miraklu magħhom, wieħed mar lura, għallhom fejnhom id-disa l-oħra. Ġifieri il-bni aħna bħala bnedmin irid ikollna quddiem Alla tagħna u din l-umiltà illi ngħidulu grazzi. Jiġifieri ara l-mulej kemm jagħmel grazzi magħna. Jiġifieri li ngħidulu grazzi hija importanti. Però anke wkoll bejnietna tajjeb illi inkattru dil-kultura ta' gratitudni. Il-bniedem li mhux grat, mhuwiex bniedem kif riedu l-mulej li jkun, żgur. Għaliex? Għax nibdew nippretendu. U aħna nafu li l-istonku mhux qiegħed bissaw. L-istonku qiegħed fil-moħħ u għaw minn għandu biċċa ta' stonku fuq moħħu moħħa. Għax dejjem irrid. U l-ar stonku li jeżisti mhux da tal-moħħ. Għax da għast jibda jiena u t-tweġiba sibta fil-Vanġelu stess, meta kien hemm dak ir-raġel u qal taf x'nagħmel, qal inħodd daw l-imħażen l-għaddi u nibni oħrajn u ngħid li ruħi ix-xala għandek għal ħafna snin. U Alla qallu blaħli inti l-lejla stess se jaħdulek ħajtek u l-ġid ta' minn ħażin ta' minn se jkun. Jiġifieri meta l-bniedem jiffanga u jitħanżeraw fil-moħħ. Mela xirrid ngħid, irridu nkunu għaqlin, nuru gratitudni. Karl, grazzi l-istudentni, grazzi ta' dik in-naqr ilma, grazzi Għatif li ġejtejt hello qed miegħi ngħidu kelma flimkien, grazzi telespettaturi li qegħdin hemm u grazzi kemm ittuna kuraġġ. Għax iktar ma nżidu l-gratitudni u mbagħad tinbidel l-attitudni, ġifieri mbagħad ma nibqgħux din l-attitudni kera, imma attitudni sabiħa. U oħra u niqafaw jien ta' 52 sena qed il-mulej qed isammar li f'moħħi u f'qalbi din l-idea sabiħa tas-salt Natalla. Is-salt Natalla bil-Grik Vasilija Tonteju qiegħda fit-test Bibliku sabiħa mmensu li aħna nappartienu għal xulxin, li aħna familja waħda li Alla jridna kollha miegħu għax hu l-papa tagħna u li ma missier fuq din l-art ma jieħux gost li tfal dejjem ikunu miegħu. Nieħu gost kif titkellem fuq it-tifel tiegħek Karl u fuq it-tfal tiegħek Għatif u intom eżiż tal-muni hu. Il-missier mhux ma' tfal irid ikun waħseb wara Alla li jista' kollox għandu ġen biex jiġborna kollha miegħu. Issekkux bojot u skuri, jekk hu mhix kannella ċar, kannella skur. Ma jimpurtax, aħna u liedu nibqgħu u liedu għax inżommu lil xulxin tajjeb bħalma għallimna Trump u tant nies oħra illi fiskiet anke li jbelħuni u għandu għax daw fehmu Karl u Għatif li aħna nappartienu l-xulxin. Familja waħda. Għatif. Karl, jien nemmen li il-qdis profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li meta tonfu bil-id l-emenija tiegħek il-lid ix-xelugija ma tafx qed tonfu il-lid l-emenija. Imma fil-Quran hemm miktub hemm Alla jgħid li hemm intenzjonijiet li joddu. Anke xi drabi huwa importanti li dak li nagħmlu għandu bżonn biex jidher.
Għaliex? Sabiex ħaddieħor ukoll jieħu lezzjoni. Imma jekk il-bniedem jaħseb li meta qed nagħmel karità jew ġid u jekk jidher se jagħmilli gburi hemm possibbli hemm naħseb li qed nagħmel xi ħaġa f'dak il-każ għandu biex ma jurix. Imma jekk il-bniedem, pereżempju il-komunità Aħmadija aħna nagħmlu ħafna xogħol tal-karità, imma jidher ukoll. Mhux biex għandna bżonn xi it-tifħir lura, le. Mhux biex aħna iridu xi ħaġa lura, le, qatt ma naċċettaw lura xejn minn ħadd. Imma l-għan huwa li ħaddieħor jieħu lezzjoni li hemm ħafna bżonn fid-dinja. Hemm nies ibatu. Dak li nagħmlu mhux biżejjed. Ejju flimkien nagħmlu kemm nistgħu sabiex intejbu il-ħajja ta' ħaddieħor. Jekk huwa intenzjoni hija tajba, allura dik todd. Imma jekk intenzjoni ħażina, anke jekk il-bniedem jagħmel xi ħaġa tajba, dak ma todd quddiem Alla. Alla jgħid fil-Koran imqaddes li hemm nies li jitolbu quddiem Alla. Imma t-talb tagħhom hija turija biss. Hija biss in-nies jarawhom u biss ifaħruhom li kemm persuna li kemm qed jitlob quddiem Alla qed sar persuna ta' Alla. Jiġifieri qed jitlob u qed imur quddiem Alla biex in-nies ifaħruh. Jekk intenzjoni hija din, Alla jgħid li ma naċċettax dawk it-talbiet. Jiġifieri intenzjoni hija importanti. Jekk nagħmlu ġid fil-imħabba ta' Alla biss, anke jekk nuru, jekk jidher dak ix-xogħol jidher fil-pubbliku, ma ġara xejn, għax intenzjoni hija tajba, ma jridux xi ħaġa lura. Imma jekk intenzjoni ħażina, anke ix-xogħol tajjeb, anke l-karità, anke it-talb, anke in-bliedem jagħmel xi jagħmel quddiem Alla jiswa xejn. Għalhekk Alla il-ħadiż profeta Muhammad paċi tkun miegħu qal li Alla ma jarax lejn il-ġisem tagħkom jew lejn uċuħ tagħkom, imma jara li xem f'qlubkom. Fakarni għatif ċaqal ġesu ħajiddi d-dawl tagħkom quddiem il-bnedmin ħalli jaraw l-emejjel tajjeb tagħkom u jagħtu glorja l-missierkom li hu fis-smewien. Niftakar ġejjin il-versi bibliċi, ġesu għalina kollu da, għalina idek meta tagħmel karità, idek il-lemminija, ma tixkun taf x'inhi tagħmel ix-xellugija. Ħalli l-karità tiegħek tot quddiem il-mulex missierek li jara dak li hu fil-moħħ jirodloku. Tagħmlux bħal dawk ta' wiġbieħor li jagħmlu show quddiem kulħadd. Għandna l-parabola tal-Pubblikan u l-Fariżew ta' wieħed li tela quddiem Alla biex jgħidlu jiena nsum darbtej fil-ġimgħa, jiena bniedem sewwa bħali mawx, u l-Pubblikan miskina għallu ħenna li għamidna b'asħares li il-mulej. Jiġifieri u Kristu qal il-Pubblikan niżel il-ġustifikat, mhux il-Fariżew li qatt jiftaħar. Jiġifieri xirrid ngħid jien, kollox qiegħed fil-qalb. U hemm ħaġa oħra importanti wkoll, quddiem Alla il-karba tal-bniedem li jbati għax qed jiġi misħuq għax qed jagħmel is-sewwa tifqas mewit. Il-Bibja kollha jgħajta tan-nies li huma misħuqa, tan-nies li huma persegwitati għax jagħmlu sewwa. U llum ngħid il-kulħadd nibda minni nifsi, ibżgħu mill-lajta ta' min qed jagħmel it-tajjeb u jippersegwitaw. Għax Alla se jisimgħu, il-Mister tas-Sema se jisimgħu żgur u all out favori ħajmur. Karl, dan jien dejjem nipprova nikteb xi ħaġa għal ġid ta' soċjetà. Dak li artiklu inti għamilt il-feature. Jien dejjem nixti li nagħmel ġid. Għalhekk jekk permettili, jien ngħidli għall-qarejja għall-semmija tagħna xi drabi iżuru wkoll website tagħna ahmadiyamalta.org. Ahmadiyamalta kelma waħda.org. Hemm se jsibu ħafna artikli li kulħadd meta jara dak meta nikteb ma niktebx li dan huwa għal Musulman, dak huwa għal Ludi, dak huwa nisri le. Jien nikteb fuq suġġetti
li huma l-istess importanti Għal kulħadd. Għal kulħadd. Għax kull bniedem jekk jista', jekk irid, jekk jixti jieħu lezzjoni minn dawk li kitbiet. U jien nagħmel ħafna sforz. Ma niktibx li nieħu karta u daqsek le. Nagħmel riċerka, naħseb ħafna fuq suġġetti u anke naqra il-gazzetti lokali biex naf x'hemm bżonn għas-soċjetà biex ittejjeb, għas-soċjetà biex taqra għal bnedmin saħabna għandhom bżonn. X'qed jasbu, x'għandu bżonn, imbagħad nikteb. U dawn il-suġġetti hemm kitibthom u ma tarawx li fejn jippubblikaw l-artikli tiegħi għax l-artikli nikteb jien u jekk huma fil-gazzetta fil-lingwa Maltija jew bil-Ingliż ma tarawx uċċuħ li fejn ġiet ippubblikat dan l-artiklu imma araw il-messaġġ. Għax jien meta nikteb f'moħħ ukoll tiegħi li jaqraw iktar nies sabiex jieħu lezzjoni. Għalhekk nikteb fil-gazzetti varjati. Anke nikteb fil-leħen dik il-gazzetta tal-Knisja. Nikteb fil-leħen ukoll. Għax hemm ukoll qarejja li jridu. Jien niftakar li meta ktibt l-ewwel artiklu imbagħad l-editur kitib li lura jien irid bi nixtieq nilta' miegħek, iltqajna u għalli l-ewwel kelma li għalli ma jrix biex dan ikun l-ewwel u tal-aħħar. Imma nixtieq li tibqa' tikteb. Tagħti kontribut. Iva, għax il-ġid ta' soċjetà u l-għan għaj ġid ta' soċjetà u koll ngħid dik l-qarija ta' tiegħi il-semmija li ma nieħu xejn u xejn lura. Xejn. Dak nikteb kollox, nagħmel kollox għal ġid tal-bniedem. Għax inħobb Alla u inħobb il-kreazzjoni tiegħu l-umanità tiegħu. Patrimarju. Qed nitħaq xina għati fl-istess storja. Mela. Jien ukoll nikteb kull imkien ġib bħalek. Hemm żewġ artikli tagħna. Hemm ukoll importanti, Raħat li għadda ġobbu tiegħu ma ġobbux tiegħu. Iva. Hemm ukoll importanti. Ħadħol bilanċ. Però nifhimha. Fil-istess dajsa, imma hemm ukoll punt għal-arija tagħna biex jaħsbu li meta niktbu, meta il-bniedem jikteb, jaf kemm juża sforz u abilitajiet tiegħu. Jien nikteb ħafna drabi bil-lejl, nofs il-lejl, ju fis-sija ta' filgħodu. Għax f'dak il-ħin niftakar u naħseb iktar. Ma hawnhekk ma naqblux, għax jien ma niktibx fil-lejl, għax bil-lejl offline. Però jina għatti fuq. Li ma l-punt huwa li nagħmlu ħafna sforz. Għalhekk aqrawhom u ħorġu xi ħaġa għalikom għal-ġid tal-familja tagħkom. Fuq li attentativ. Veru għed trid jaqra, sewa qed tgħid, però wkoll nemmen ukoll li għed trid jaqra l-ġurnal tal-ħajja ta' kuljum. Ir-relazzjonijiet li nikonna man-nies, il-feedback u da għax jien għalija nara l-ħajja bħala kunvent wieħed. Għalija l-kunvent mhux il-kunvent sempliċement li noqgħod fih tal-patrijiet, ħdej l-ħajja vera dak huwa ngħidlu gorboċ. Għax il-veru konventi għad-dinja. Ħanelbu daqsxejn żgħira s-suġġett. Tkellimtu jiena anki wkoll il-ġimgħa li għaddiet dan it-tip ta' suġġett, qed nirreferi għall-opening illi kien hemm għall-ftuħ uffiċjali ta' l-Olimpjadi tal-2024. Ħafna nies bdew jipparagunaw dak li kien hemm ma' snin preċedenti. U rajna reazzjonijiet kbar kemm mill-Knisja Kattolika imma anki wkoll minn reliġjonijiet oħrajn, minn mexxejja ta' reliġjonijiet oħrajn, inkluż anki l-Musulmani. Għaliex kienet xi ħaġa li inħasset ta' offiża meta bdejna naraw anki wkoll ftuħ ta' dan it-tip. Ħanaraw dan is-servizz u nerġgħu niġu lura. Jgħidu bija imma għajmu ħafna kontroversi, inti wkoll għamilt il-kummenti tiegħek fa'. Ija, għamilt il-kummenti tiegħi u ningrazzja kemm l-Arċisqof li ħareġ u għamel dik l-istqarrija u anka
isfid ta' ċertu portata biex Berin u kulħadd jaf bih Robert Berin, l-Amerika x'qawwa x'influenza għandu u nies ta' ċertu prominenza fil-Knisja u jien siħibt magħhom għamilt klip ta' 5 minuti fej bħalhom ikkundannajt da kollu. U jien l-iktar ħaġa li weġġat. Hemm xebħ ma' dak jidher. Jingħatat l-interpretazzjoni x'Dionisju mhux Dionisju, insomma. Jiena llum ngħid din, jekk irid fil-ħajja, Karl, jekk irid ngħid li dik it-tazzija sewda, se nġib l-argumenti kollha biex jiena id-deċiżjoni li ħadd fuqha niġġustifika li ngħid dik sewda. Però jekk irid inħares leha kif inhi bajda, hemm ir-raġunijiet kollha li ngħid bajda. Tieni, kien hemm xi ħadd li ħanajda b'mod diplomatiku ma ħsa tifhmuni x'irrid ngħid għal kieku għamluha f'imkien reliġjużi oħra, żgur m'għamluhiex għaliex għax jafu li spiċċaw ħażin. Jiġifieri x'irrid ngħid jien, aħna l-insara bl-iktar mod paċifiku, però bl-iktar mod qawwi ħriġna u għadna semmajna leħinna u għadna le. Da mhux qed nivvintaħ jien, nafu x'ġara fi Franza stess u nieqaf hemm, nafu. Meta wieħed jgħaddi bil-gaffa fuq id-dritt ta' ħaddieħor, jien ma nistax bid-drittijiet tiegħi ngħaddi bil-gaffa fuq id-drittijiet ta' ħaddieħor, speċjalment fejn jidħlu l-libertà tal-reliġjon u anke l-libertà tal-espressjoni. Il-libertà tal-espressjoni, Karl, għandha limitu. Jien ma nistax niġi hawn, alright, u ngħid għax jien għandi dritt naqbad insemmi il-dak lill-ieħor il-dawk il-oħra. Ma tistax. Ma tistax. Għax hemm limitu. Jiġifieri nistgħu waslu messaġġ imma mod u mod. U jiena naħseb din jalla servi. Jalla servi. L-ewwel qed jekk kien hemm apoloġija jalla vera kienet apoloġija li verament se ġib bidla. Alright? Għaliex fil-ħajja, Karl, hemm il-limitu għal kollox. Jiġifieri u anke kif nitkellem fuq dal-affarijiet u oħra rrid ngħidha għaliex jien għandi nkasbar ir-reliġjon ita mini u anke l-Papa kien kellem fuq għaddi ċaru verattiv meta kien hemm ta' Pariġi u da għaliex jiena mela għax irrid nidħak u rrid indaħħaq nuża l-iktar affarijiet għaddisa. Li forsi għalija huma għaddisa. Is-sekolarizmu, kulħadd għandu dritt jgħix ta' sekolari, però sejja ma nagħmlux is-sekolarizmu Alla. Għax din problema? Din problema li nagħmel is-sekolarizmu Alla jibqa'. Issa jekk jien irid marrix nemmen fiha nagħmel li rrid. Imma Alla huwa Alla. Ġifieri ma naqbadx u din l-idea di sieħeb li tal-libertà u nieqafaw. U dit nibqa' ngħidha x'tagħmlilna l-ġid kollha kemm aħna l-ewwel wieħed. Il-libertà mhux li nagħmel li nixtieq u li rrid, dik mhix libertà. Il-libertà mhux li jagħmel li jfettilli u ħadd ma jkellimni, dik mhix libertà. Il-libertà hija li nagħmel dak li għandi nagħmel u jkolli dritt li nagħmlu. Hemm il-libertà x'baħar jaqsam. Kien hemm leaders ukoll ta' diversi komunitajiet Musulmani li kritikaw mod totali anki wkoll disgusting dew jgħidu Waldieri, nara artiklu partikolari ta' CNA dwar dak li għadna kif rajna u anki wkoll xeni oħrajn. X'inhu maħsibijiet tiegħek? Karl, level qabel kollox jien ngħid li ħadd m'għandu dritt biex jidħa ma' reliġjon. Ma' kwalunkwe reliġjon. Jekk il-bniedem ma jippratikax, ma jemmenx, dak huwa tiegħu. Affari tiegħu imma ħadd m'għandu dritt biex jidħa ma' sentimenti ma' ħadd ieħor. It-tieni, nikkundanah bla riservi dawk l-affarijiet jiġru fejn jiġru u għamlu min għamlu. Dak huwa mhux aċċettabbli ngħidu li aħna dinja ċivilizzata imma din mhix ċivilizzat, din għalija hija vulgarità u provokazzjoni. Provokazzjoni.
d-mod għax ma rajtom xabel, għarajt fil-gazzetta li jek xid-sar, imma jissa rajt il-video, għajtawk li video ma nistax nara jien, u kif jista' jkun it-tfal, in-nisa, il-familja, dik jiex, nasib dawk li kienu organizers għandu biex jasbu xed jappermettu biex isir. Ma f'kulħadd, għax dan huwa ftuħ olimpiku tad-dinja. Tad-dinja, iva. Kull ħadd jara. Bil-qiegħda hawn dak jdum bejwet u ieħor bej 4 sigħat 5 sigħat l-opening ikun vera sabiħ. L-iktar li kienu ġobni niftakar sew ta' Beijing pereżempju kien fenomenali. U għamlu spettaklu ma dejqu l-ħadd daw. U l-juni u qasna fxiex u tnabar kien eċċezzjonali. Sa mhux qed ngħid li ma kienx sabiħ għax kien hemm ħafna momenti li kienu sbieħ ma tittajt kollox. Imma għandek taxxaq kollox b'ċertu affarijiet illi stajt għaddejt mingħajrhom, stajt għamilthom mod ieħor u dejjem tiftakar min qiegħed isegwik. Mhux ovvju imma lanqas li kieku qed isegwuk adulti biss, aħseb wara tissegwik il-familja kollha. Ekku, għalhekk naħseb għandu biex jieħu anke il-libsa illum il-ġurnata. Dan irid biex nikteb ukoll, imma xi drabi hemm ħafna suġġetti. In-nies anke l-irġiel qed barra bare chest għax ma jilbisux xejn. Bla flok, bla flok fuq barra. Ija ma bla flok. Fejn spiċċajna? Naħseb hemm għandu wkoll xi regoli li meta l-bniedem fid-djar huwa affarijiet tiegħu jew tagħhom. Jagħmlu xi jagħmlu, Alla huma biss għandhom jaraw xulxin u Alla se jsegwi u jara u this is a matter of God and human being. Ma nistawx nidħlu. Imma meta il-bniedem huwa fil-pubbliku, allura għandu biex juri xi diċenza. Għalhekk anke dan il-programm b'mod ippreżentaw jekk ħalli għal ftit l-argument ta' reliġjon, anke bħala diċenza mhux aċċettabbli. Imma din l-ar li meta qed nidħku fir-reliġjon taqbel jew ma taqbel taqwa m'hemmx ħażin, imma hemm għandu jkun ċerti limiti anke kif qal Patri dwar kelma tal-espressjoni. Dik hemm mhux dritt fenomenali fundamentali li bniedem jgħid jew jikteb dak li jrid, le. Hemm naħa l-oħra għand meta jien personalment dejjem nagħmel naħa l-oħra jien. Iva, hekk fi żarbun ta' ħadd ieħor. Fi żarbun ta' ħadd ieħor biex taħseb li jekk xi ħadd jgħid jew jikteb din il-kelma dwari kif inħoss jien. Ngħid jiena minħabba li għandna programmi f'xandir id-diretti, waħda mill-iktar uġieħ ta' ras u li tajja ħafna u id-diskors li ħadd uża. Meta qegħdin fuq mejda jiena u inti tiżgara xi waħda ma jimpurtax. Imma hawnhekk qegħdin qed jarana kulħadd, tista' tiġi interpretat, anke jekk titkellem sew, kultant jekk titkellem tajt xi ħaġa wkoll il-messaġġ ma jkunx wasal kif xtaqt waslu inti, semma dik l-abbilta ta' dak li jkun. U kulħadd jikteb għax inti għattek u mbagħad ngħidlhom lej imma ċekk imma jiena rid nirreferi għalhekk u allura tittoqgħod ħafna attent kif twassal il-messaġġ tiegħek. Reazzjoni ta' Donald Trump semmejnih diġà. Jiena dar raġel li affaxxinani nissapportjah għaliex nemmen li huwa persuna illi jista' jibdel id-dinja naħseb. Ħan segwuh u nerġgħu niġu lura ta' tifu u fader. I thought that the opening ceremony was a disgrace, actually. I thought it was a disgrace. The mocking of the Last Supper. I thought it was Catholics and Christians across the globe are outraged. I mean, they can do certain things. I thought it was terrible. Can you say at the next Olympics, if you're present, you'll have enough influence on the organizers that we won't be, insulting Christians? We won't be having a Last Supper as portrayed the way they portrayed it the other night. I just think, look, I'm for everybody. I'm very open-minded. You understand. Yeah. You know me better than most people know me. I'm very open-minded. But I thought what they did was a disgrace. The disgrace, letteralment. Nixti ngħid kelma li jien mal-patri u mal-arċisqof jien ngħidilhom li aħna fi dik il-kundanna ta' din dar li sar
aħna il-komunità Ahmadija huwa magħkom għax aħna nemnu fit-tijubija. Ma naċċettawx ħażin għal kwalunkwe raġun. U jiġri fejn jiġri min jagħmel. Għalhekk dan huwa inaċċettabbli u l-komunità Ahmadija huwa magħkom fid-din il-kundanna u nixtiju li nitalmu. Għax jekk jiġri xi ħaġa ma nħallux biex tmur u għada jew pitada nirrepetu dawk l-affarijiet. L-aħjar ħaġa li nitalmu minn dan l-iżbal u nirranġaw affarijiet fil-futur u naħsbu qabel ngħidu jew nagħmlu xi ħaġa. Huwa importanti. Napprezza ħafna li qed Atif u grazzi anke f'isem komunità nisranija, jien nisrani. U nixtieq nfakkar ukoll anke meta kien hemm dak l-inċident tal-2015 ta' Charles Hebdo Franza, kulħadd jaf, u kif meta kien sar dak il-mocking anka u ġvera tal-profeta Muhammad u anka l-Papa stess kien ħareġ all out kontra dil-ħaġa għaliex hekk għandu jkun. Għax inti tkun qiegħed tistika, issa mbagħad ir-ritaljazzjoni. Wieħed irid joqgħod attent għaliha. Fil-fatt konna tkellimna u niftakar jiena lura fil-passat u fejn iwa nikkundannaw l-iżbal li sar dak iż-żmien minħabba pubblikazzjoni imma fl-istess ħin anke Atif nikkundanna il-vjolenza għaliex bil-vjolenza inti ma tieħu xejn lura, anzi ir-rabja tiżdied u tista' tinferex aktar fis-soċjetà. U allura biex nibdew nagħmlu l-konklużjonijiet tagħna irridu nibqgħu ma naqtawx qalbna inwasslu l-imħabba lil xulxin. Il-kompassjoni li aħna jimpurtana minn xulxin, illi jien jimpurtani minnek u int jimpurtak minni. Jiena nieħu gost ħafna meta nirċevi ċertu messaġġi, anki ġili ħadd telefonati saħansitra il-ġimgħa li għaddiet, jekk minister żbar jew il-ġimgħa li għaddiet. Il-ġimgħa li għaddiet jew ta' qabilha, ħadd telefonata on air waqt li kien hawn Romina, tajjeb off-air imma bdejt nuża il-mobile tal-istazzjon. Karba ta' persuna talbitni lajnuna u li ħattazzjoni għaliex ħassejt li dak il-ħin il-karba kienet tan ġenwina u ma mbagħad kien hemm rikonoxximent, grazzi tal-li tajt kasi, tal-li smajtni, naf li għandkom ħafna fuq moħħkom, naf li tirċevu ħafna messaġġi. Imma il-gratitudni hija sabiħa, ejjew nibnu flok inħottu. Fader u Atif. Jiena ngħidil il-ħaġa biss nibżaw għal xulxin. Kif nitkellmu, kif nilbsu, kif inġibu ruħna, nibżaw għal xulxin. Hija triq twila għax għandna x'naqtfu, għax għandna realtà fejn tgħidlek tista' tajt u tagħmel li trid, però mbagħad hemm ir-realtà l-oħra li tajt ara x'inhuma l-konsegwenzi li tajt u tagħmel li trid. Jiġifieri rridu nkunu għaqlin. Tal-aħħar aħna għamilna l-festa sabiħa ta' Sant'Ignazio ta' Loyola u dak kien promova ħafna l-kelma discerniment, narblu li nfusna, mhux dak li nħoss mill-ewwel boom għalih. Irrid narblu. Spiritu Santu tini l-erf jekk dil-kelma għandix ngħidha jew le, jekk dil-kelma għandix niktibha jew le, jekk mod kif nilbes għandix nilbes hekk jew le, għax mhux x'inħoss u x'jinkomda u komdu biss, imma rrid naħseb anka għal ta' madwari. Karl, Iva, jien dan l-aħħar kont nara l-kitib tal-fundatur tal-Komunità Ahmadija u hemm siltiet maraviljużi li verament jolqot l-qalb il-bniedem. U għalli għandkom biex tippurifikaw qulubkom u irwieħkom, issiru well-wisher tal-umanità u ruħanina lejn kull bniedem u jsiru bħal li intom huma mill-istess mill-istess ġuf, jsiru aħwa. Anke m'hemmx relazzjoni fiżika bejnkom, imma siru u ruħanina lejn xulxin. Sabiex għalli u ruħanina fuq dawk
li fl-art sabiex tintverra ħanina magħkom fis-sema. Naħseb dan il-messaġġ għalija u dak il-semmija tagħna li ejju nuru ħanina sabiex tintwera ħanina magħna fis-sema. Thank you. Għambirkom. Mela. Mulej, grazzi li inti l-missierna u grazzi li aħna ulidek u bdil-barka missier birikna l-kol u nitolbuk ejna nħossuna aħwa ta' xurxin. Fl-isem tal-missieru tal-Ivernu tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi miegħek ħabib. Grazzi ħafna u fil-level kapitlu tal-Kurani Maddes Alla jigwidana li dejjem nitolbu minn mulej sabiex jigwidana lejn it-tri is-sewwa, it-tri id-dritta, it-tri it-tajba. Naħseb id-dinja għandha bżonn biex ifittex din it-tri li tasal għand il-mulej u meta il-bniedem qed jimxi f'dik it-tri it-tajba ma jweġġax lil ħadd. Grazzi nifsu, grazzi Atif, President tal-Ahmadija Musulmana ta' Malta, grazzi wkoll Patrika Buċin, Fader Mario Attart jagħmel ħafna u ħafna xogħol fost il-komunità, fost il-pazjenti, l-onkoloġi, grazzi. Grazzi lilek, Karl, Atif, u lilkom eżis. Jalla l-mulejtikom aktar saħħa, għal-inkomplu nagħmlu aktar ġid. Dak u l-għanewlini tagħna illi inkomplu nkatru l-ġid fost iċ-ċittadini Awċin u Maltin. Għaw magħna.